Kienu 6:30 ta' sif filgħodu x'ħin sitt żgħażagħ il-kol ġej minn oqsma differenti niżlu l-baħar fil-bajja ta' Ħonduq ir-Ruminawdeġ biex jibdew l-awma tagħhom għal madwar l-Gżira Awċija. Awma ta' 37 km li kienet maħsuba li tieħu l fuq minn 12-il siegħa sa ma jaslu lura Ħonduq ir-Rumin għalkemm mhux l-awma kollha wara xhur sħaħ ta' preparamenti irnexxielhom jagħmluha sal-aħħar. Fosthom Simon Zammit li flimkien mal-programm Aranista ta' Joseph Ketkuti kienu l-moħħ wara din l-awma għal Joseph Buġejja. Aħna nagħmluha il-hobby tagħna da open water swimming. Ma ifhimni għamilni għal Joseph. Għamin is-swimmate bdejnija minħabba biex ngħinu lil Joseph. U dak l-inċentiv li kien għandhom, jiġifieri l-inċentiv tiegħi li kieku ma kelli dan l-inċentiv ma konx nagħmilha żgur. F'April tas-sena li għaddiet fl-età ta' 32 sena Joseph Buġejja spiċċa b'diżabilità serja ħafna konsegwenza ta' xokk elettriku. Nista' nirbaħ ħafna mill-indipendenza tiegħi nkun nista' ngħid l-ikbar oġġett li dan il-bampin il-binti għalhomna. Li minn hawnhekk ngħidilha nħobbha ħafna. Joseph Buġejja li tul din is-sena għadda minn diversi interventi faħħar is-solidarjetà li rċieva minn bosta nies li flimkien mal-familjar tiegħu għamlu u qed jagħmlu dak li jistgħu biex Joseph ikun aħjar. Il-fondi li nġabru minn din l-awma se jkunu qed jgħinu biex Joseph jibda jgħix ħajja aħjar. Għajnuna hija bżonn juża ħafna. Thank God għandu ħafna għajnuna wkoll. Għandu kellu mill-community chest fund, kellu minn nies ta' Marsaxlok, kellu minn nies li jaħdmu miegħi fuq ix-xogħol. Kellu ħafna ngħajja nsemmi qed nibża nsemmi kulħadd għax nibża li ninsa xi ħadd. L-istorja ta' Joseph se tkun qed tiġi trattata fid-dettall fl-ewwel programm ta' Aranista li ser jibda fuq f'Ottubru li ġej. Dan il-programm għandu produzzjoni u preżentazzjoni ta' Joseph Ketkuti.